tgħaddi. Enja, ħan istidnek għall-intervista biex jira issa. Illum qed inħossok strampendru ma nismax lejnek. Ma tantx issa Qed nimmissjak. Mela hawnhekk isma' din hija ir-rokna tal-qrar ngħidu aħna. Għandek nubiet sabiħa. Le, m'għandix. Kemm jista' jkun? Mhux normali, mela. Le, ovvjament, u kulħadd. Enja, ħanibdew filmat tiegħek meta kont għadek żgħira. Imma ma tantx bdilt. Għaliex, ħanħodluk lura fi żmien. Ħanġeddu l-memorji. Vera, ħellu xin kontet nara fil-ħodu. Għatta radda xejn. Mela, hawnhekk Zecchino d'Oro. Iva, Zecchino d'Oro hekk. Kelli 7-8 snin bejn dak l-ilma. Jaqbadni d-daħ u nostalġija. Għax inħares lura hekk nibda niftakar. Kif nisimgħu biċċa, nisimgħuha. Si ferma un attimo a guardare e penserà vorrebbe uscire dal mare blu e poi correndo arrivare laggiù come i bimbi sulla spiaggia bianca che felici si rincorrono e ridono. Io mi chiedo perché devo stare qua giù senza fare i castelli di sabbia. Non posso correre, qui bimbi ridere, non posso fare quello che vorrei. Io mi chiedo perché devo stare qua giù, senza fare castelli di sabbia. Io con le gambe saprei saltare come vorrei, correndo sulla sabbia tenera, cantando finalmente libera. Sulla sabbia candida cammino un bimbo lungo il mare. U hawnhekk allura għadet insegwi qed insaqsihom jiena l-iktar li kont nikkosta Zecchino d'Oro apparti dan għandek żgħira sebas qed titgħallem kanzunetta bit-Taljan. Eżatt, Imma mbagħad narawhom kollha b'xi sinnani għal dak iż-żmien hekk tal-proġett ngħidilhom jien. Fil-fatt sneni, dak iż-żmien. Niggustom dik l-età. Hija kont għadni żgħira u fem. Id-diska kienet miktuba fuq xi ħaġa li nħobb jien fuq is-sireni, fuq il-mermaids u s-sajf. Dak imma tħobbu. Iva, ħafna meta kont żgħira, s-sireni u d-dolphins. Ġifieri. U meta sejt naf li għandi din id-diska kienet iktar għal-qalbi u l-klim, kien hemm klim li sirt Italjan. Jina ħafna ma ninserta, għana bqajna ġili mirux darba kantejna il-Meril. Stefan, sejx Galja. U l-lum, l-għaf qassis kienu għalu li xaġa mlaħqamma fil-knisja u għettilom kif jimbidlu. Meta tħares leħda l-filmatek, ix tiftakar l-aktar sens. Fejn li tibqa' tiftakarhom? Milux, kelli, kont qed nara ċertu videos, u nsejtajt video ta' Zecchino d'Oro. Kont miexja fi triq se probabbli sejrin xi rehearsal u qed tistra. Meta nħares il-videos ibdew jiġuni, ħafna flashbacks, nibda niftakar dak iż-żmien, Memories sbieħ, memories sbieħ. U mbagħad mor l-iskola kulħadd rajtek fuq television, xaġa sabiħa ħafna. Ek konna din nitkellmu għatlek għadu jsir ili naqra forsi ħabba l-Covid. Jena ili, fil-verità l-aħħar li segwejt jena qabel il-Covid kien, ġifiri naħseb ifhem dil-pandemija affettwat il-kulħadd u naħseb kien wieħed mill-Maltin. Għal-Maltin dejjem morna tajjeb Zecchino d'Oro. Kien hemm ħafna oħrajn, kompetizzjonijiet oħrajn, illi dejjem il-Maltin jieħdu qatabina, ġifieri xi ħaġa għax Malta dejjem tkun preparata. Imma intant ħankomplu mixin u ħankellmek dwar issa Slavjanski Bazar Belarus. Huwa hija kompetizzjoni oħra tipo ta' staffa daqs il-Eurovision, right? Iva, għax jiena kont għadni żgħira dak iż-żmien ukoll, ġifieri kont iktar moħħi rieħ, ġifieri ma kontx nagħti tafal xi tħall. Eżatt, immissa li nħares lura ngħid
kien ta' importanza ħafna dak il-festival. L-istess kont kantaj disk oriġinali wkoll, ir-robot kien jisimha Ħabib ta' tfal, kienet fuq robot. Bil-Malti kantaj. Iva, bil-Malti. L-istess, ġifieri dawn huma esperjenzi li fil-karriera tiegħi dejjem kbirt minnhom u issa li nħares lura lihom ngħid ma kinux biss kompetizzjoni tal-kant, kienu esperjenzi li jiena minnhom kbirt fil-karriera tiegħi u kemm personalment ukoll. Għaliex intqajt ma' nies ġodda, lingwi ġodda, ġifieri kull esperjenza. Nibdew naraw daqsxejn ir-ritratti li battinna għaliex ir-ritratti il-telespettaturi verament jieħdu pjaċir jaraw ir-ritratti u jisimgħu anke il-kummenti tagħkom. Sajdi dwar dan ir-ritratt, ħelu. Mela dan ir-ritratt mal-mami. Persuna li nammira ħafna, nħares ħafna il-fuq lej il-mami. Kull min jafna jaf li għanna bond kibir immens bejnietna. L-ħabiba tiegħi ommi persuna li nħobb l-iktar. Kompli naraw aktar hawnhekk. Id-dedi wkoll, id-dedi huwa role model għalija, inspiration li fil-ħajja dejjem rid naħdem għall-affarijiet li nixtieq inwettaq. Għandi ħafna rispett li id-dedi ħafna raġel sew. Hawnhekk issa. Oħtok x'tkanta jkun? Iva, oħti, fun fact dwar oħti, actually. Tiktib li d-diski tiegħi l-oriġinali. Hawnhekk Mark, il-manager tiegħi, nsellimlu minn hawnhekk, jew paċenzja bija ħafna. Jiena nammira, għaġi ngħidu tibgħatlix voice message twil, għax m'għandix paċenzja ndum nisimgħu. Hawnhekk Joshua vera. l-allim tal-kant tiegħi, nsellimlu minn hawnhekk ukoll. Hawnhekk waqt l-Eurovision fil-preparamenti kelli debattista tagħmel il-makeup. U Bradley Kassar ħabib kbir tiegħi u l-hairdresser tiegħi. Biżżomm l-istess timen. Iva, nħobb għax ma minn nħossni komda nħobb nżommu qrib tiegħi. Hawnhekk kanta magħna, kont kantajt fjura fil-kantina, l-Eurovision. Hawnhekk l-ewwel music video tiegħi ta' Safe Haven. Fil-fatt tista' naraw għandna 3 music videos minn hawn ftit momenti oħra. Fit-tieni music video ta' Summer Lights, konna l-aħrax hawnhekk, biċin l-aħrax. Hawnhekk il-Malta Fashion Awards, kienet l-ewwel darba tiegħi, kienet esperjenza tal-ġenu kollha x'tintaq mal-influencers. Inti tilbes sabiħ ħafna toġobni ħafna l-kuluri li ta'. Thank you. Hawnhekk kont kantajt Pride Malta, is-sajf l-għadda. Hawnhekk waqt il-Eurovision nitħaq. Ma' Norbert, ħabibti kbir tiegħi, waqt il-Eurovision kelli l-opportunità li naqsam l-esperjenza miegħu wkoll. U għek photoshoot, waħda mill-photoshoot. Iva ta' għalix joħroġ il-karattru tijak naħseb minnom u għabazi tajba għad-diski. Għawek kont Ultimate Artist, kors dwar il-mużika. Inti kellek anke ħafna partecipazzjoni, per esempio, il-Bulgarija, l-Italja, l-Ungerija, il-Macedonia, il-Rumanija, mamma mia. Iva. Lista kbira. Ġalek tisparixxi kull dan dik. Edha ximkien. Hekk dan iktar ritratt riċenti ġo photoshoot ukoll. Ħanibdew issa naraw siltiet minn music videos tiegħu għax tiegħek meta tiġi biex tagħmel music video mhuwiex daqshekk faċli għaliex għandek titkanta imbagħad tittarassa tilbes u l-location fejn u titirrepeti ċertu. Eżatt, jirrikjedi ħafna xogħol. Għal-kem u ma dawk 3 minuti biss li jidru ħafna xogħol għaliex u li kieku ma jkollix is-support tal-ġenituri tiegħi u ta' nies madwar li jagħmlu dan possibbli, ovvjament ma jkun jista' jittella xejn, ġifieri. Mela ħanibdew naraw wieħed mill-music videos tiegħek għaliex kellek dawk differenti anke l-Summer Lights, Feeling, Shame kollha wkoll ġew produced minn Cyprien Kassar u kellek il-lirika wkoll ta' Jody Magri. Jody Magri oħti, iva kif. Ma dawn meta nibdew narawhom mhijiex daqshekk faċli anke tgħid inti titħossok komda. Ma tix tkun too much, ma tix tkun mal-kanzunetta l-storyboard tagħha. Eżatt, jiena nħobb illi l-affarijiet nagħmilhom kif inħossni komda jien ġifri jiena ma nagħmel xejn illi għal kif jiena jekk ma nħossniex komda l-ħaġa m'iniex ħanagħmilha, ġifieri inħoss inkun irrid nagħmel pjan qabel sew ta' kif inkun irrid l-affarijiet jiena. U ġeneralment, ifhem, suċċess ikun hemm, ġifieri. Dan huwa l-ewwel music video tiegħi, Safe Haven.
kif tħossok illi mnaftit ieħor sa naraw music video ieħor min wieħed għal ieħor għax il-persuna qed nipprova nsib il-kelma jevolvi. U tibda tgħid ara kemm inbdil u inti kull meta nara xewgħetlek kon għadni. Imma dejjem differenti, ġiri persu versatila ħafna inti. Jien fil-verità meta nara dawn il-music videos ngħid illallu kemm inbdilt. Per eżempju mill-ewwel wieħed. Iva, snin sentej sena. Per eżempju mill-ewwel wieħed għal dan, tiġa nara differenza kbira. Da x'ismu din Summer Lights. Summer Lights it-tieni single tiegħi. Hawnhekk tiġa nara differenti ħafna jien ġifieri. Inkomplu naraw anke minn ftit ieħor aktar music videos għaliex jiena xin kont edha narhom hekk għattilhom mamma mija kemm tinbidel. Hemm affarijiet oħra li palissa forsi anke qed taħdem fuq xi ħaġa oħra minn ftit ieħor naraw music video. Iva, jiena dejjem ikolli xi ħaġa fil-pipeline, ġifieri dejjem inkun irid inkun busy. Iva, hemm xi ħaġa oħra, ma tantx nixtieq nisfera sigriti, ma X'nagħmel nibgħat toħroġ barra taħseb terġa' tidħol. Darba xi ħadd qal li x'in tiftakar. Arġitħol, ħabbat li għarġitħol, titħabbat qabel. Ovvjament, naħdem fuq diski oriġinali tiegħi u hekk, ġifieri ma emmedin għandna x'nagħmlu. Imminti tidħol fi anke dwar il-kid fejn tidħol Iva, l-istil. Din id-diska propju ktibta jiena l-lirika tagħha ma' Siprin Kassar. Din hija id-diska isa soft spot tiegħi għaliex ktibta jiena. U kif qed taraw hekk kelli il-Damien Boħaġġar miegħi. Damien huwa popolari ħafna fuq il-videos ta' Tix naraw mela biċċa minnu naf flimkien. Mek, jina kull dan nibda ngħid, kieku kulħadd jitla' u jieħu ritratt ikun hemm din il-kampanja fuq Facebook, kulħadd jitla' fuq il-bejt tiegħu u jagħmel xi ħaġa jew jieħu ritratt għax il-bjut tagħna, apparti ġinaw ħafna aerial saddejjin ukoll u antenat u pannelli. Imma interessanti daw li jkunu daw il-music videos meħuda fuq il-bjut tagħna. Hemmhekk propju l-bejt tan-nanna tiegħi. Fid-dar tan-nanna anka ġo din il-kamra, din kamra tan-nanna li bnija fuq studio u naħseb kienet il-post ideali li xtaqt jiena. U żeffin tal-ġen. Iva, dejjem nsellimlu hawnhekk. Braw inkejjina nsellimlu. Enja, bil-mot il-mot qed noqorbu għall-aħħar. Iva. Sekondi għani ta' din l-intervista vera ħadd pjaċir. Anke jiena, grazzi. Nintervistak. Faċla ħafna biex tkellmek tiftaħ qalbek mal-ewwel. Grazzi. Hemm xi ħaġa li tgħid f'ħajtek nixtieq naħdem aktar fuq di xi ħaġa pereżempju hekk. Ifhem, affarijiet ikun hemm dejjem fuq xi taħdem, ġifri qatt maħna perfetti dejjem irridu naħdmu fuq ċertu affarijiet. Però ma naħsibx li hemm dik ix-xi ħaġa li ngħid nixtieq naħdem fuqha, però naħseb irid inkun naqra iktar nemmen aktar fiha nnifsi għax xi kultant. Imbagħad inaqa' biex. Ma dak ix tkun dejjem tkun aħjar. Eżatt, jien perfezzjonista allura dejjem infittex. Tidher Enja, grazzi ħafna. Għandik bewsa. Grazzi. Qalbi, awguri. Grazzi. Awguri u nawgura kull suċċess kemm fil-ħajja personali u anke fil-karriera mużikali tiegħek. Aħna hawnhekk però ħanifqu għal ftit reklami u ngħaddu għall-aħħar parti tal-programm. Ibqgħu seguna.